mal-esplozjoni, isu kulħat minar matrit, isek tintafa mal-art, għax kienet għawija l-esplozjoni. Kulħat tela jġri, pjuttos konna xit lieta. Tlaqna nġru isu wara l-kantoniera, għax mal-esplozjoni bżajna. Beda nizel, isu ilma, imma kien riħat ta' petlorju, għax xarrabt il-ġaketta ġifiri, wara għax għammejta kienet isa riħat ta' petlorju. U f'daqqa wahda bdejna nisimaw l-sħabna li kienu għadhom hemm isfel ġottank jaħdmu u bdew ħabtu bil-ħadid ġottank. U l-sieħbi għatlu x'ħan nagħmlu, għatlu ninżlu, għatlu għax dak qed jinħarqu ħajjin għax kien hemm in-nar jiġifieri. U isu bżajna dak il-ħin, u ma mbagħad f'daqqa waħda badna t-tarax tal-baċir minn quddiem mill-pruwa u kif badna isu nżilna l-ewwel 7-8 tarġiet, narawhom ħirġin jiġru tnejn min-nies. Litteralment flok mhix tilgħin jiġru fuq idejhom bdew tilgħin it-taraġġ, jiġifieri bil-fixkla b'idejhom, idejhom mal-art bdew tilgħin. U tellajnihom poġġejnihom bil-qiegħda kkalmajnihom għax kien hemm wieħed beda jħabbad wiċċu mal-bieb jiġifieri u żammejn jeħax beda jikbi. Tal-fire engine taw l-ordni li jitfu d-dawl, tfew id-dawl kollhom kien u l-baċir litteralment ġidla mċappa. Barra minn hekk mal-esplużjoni kien hemm il-krejn. Kien bil-gaġġa. Kellu n-nies fuqha. U dan mal-esplużjoni niżel il-gaġġa l-baċir. Tiżbita ġifieri min-nies fiha tiżbita. U niżlet fuq it-taraġġ tal-baċir u tkaxkret għal taħt il-vapur. Kien hemm dit-tabiba bdiet tiġri u hemmhekk jekk ma tkunx taf il-post it-toqob ma tkunx tafhom. U di litteralment it-tabiba waqgħet ġo isa spral, fej niplakjaw il-plakjek tal-welding aħna u fej kun hemm l-ilma u affarijiet hekk. U weġġa' għax kellha d-dem ġo kub tiegħha ġifieri. U jien bil-ġirja rajta għax kienet libsa overall la bajda u qbadta minn hawn minn spalleja u tellajta għattila għartli minn fejn inżlu għal-baċir, għattila hija ħan jieħdok. U litteralment ħtafta minn spalleja u iżni bdejt inkaxkara. Għamilt żmien ma tas-safety, jiġifieri għamilt Ek mosser zbal għamil ċit minn snin, disama ta' safety. Assisting safety officer. Speċi nkun fuq il-vapur, nħu xsib ċertifikat li għati il-chemist u najdilom il-welders u l-limalmin u l-formnijiet fej jistaw jahdmu fej ma jistaw jahdmu. Għaxu pratikalment sploda il-tank li jintela bl-ilma, il-ballast tank. Fuq xolijiet il-lum sirt jisni napprezza aktar il-sħabi. Il-lum għal-kem xol tiegħi huwa differenti. Jisni per eżempju meta nitla fuq scaffolding jew fuq sellun, anka jkun hemm sieħbi floli, jisni noqgħod iktar attent jekk jgħid li bniedem żomm li sellun, jisni nżommlu s-sellun, mhux inħares lejla safar għaddejjem bil-Malti.